Aktar minn ġimilu Anton Refalo stieden lil Net News sabiex naraw id-dokumenti kollha relatati mal-villa fil-qala iżda sallum għadna mingħajr dokumenti. Però tittorini waħda dokumenti jekk jogħġbok. Meta trid ejja mbagħad irranġaw. Meta? Nistgħu niġu llum jiġifieri. Fraġġa llum sejjer ma għawdex b'rispett kollox. Ħanibatlek email biex nagħmlu appuntament. Ejja rom jekk trid mhux proża franġiswa. ċanel u tkun tista' tipproċedi. Ejja warhom biex. Il-verità hi li aktar minn ġimgħa wara minkejja li għamilna kif temna u batna numru ta' emails lill-Ministeru, sissa Refalo għadu ma sabx iċ-ċans sabiex jagħmel appuntament wis inqas rajna dawn id-dokumenti. Ma' Net News kemm il-Ministru Refalo kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela konfermaw illi il-kirja ta' Anton Refalo intemmet fl-2018. Kera tiegħi spiċċat kif diġà qedtilkom u jien ngħidilkom qatt nawżihom fl-2018. Sar il-kuntratt ta' Kera illi skada minn dak li jien informatu minn dak li rajt minn dak li rajt. Fl-2018 qed nifhem illi l-possess ta' dik id-dar għadu fidu. Fil-waqt li l-istess Prim Ministru konferma li Anton Refalo ilu ma jħallas Kera 8 snin sħaħ. Dak li spjegaw jiena segwejt wieġeb huwa baqa' fil-possess ta' din il-proprjetà wara l-2018. Ma taħallas kirja. Jien qed nifhem li m'hemmx kirja għaddejja. Intant, fat kurjuż li ċertament ikompli qajjem suspetti serji brabta ma' din il-proprjetà fil-qala u għal-fatt illi kollox qiegħed jindika illi l-proprjetarja tal-post ċertu mara minn Brexxa hija l-istess waħda li krit il-post lil Refalo li ħalliet allegatament joqgħod fl-istess dar lil Totorina. Dan minkejja li sa ftit tal-jemilu l-Prim Ministru staqsa lil ġurnalisti x'rabta hemm bejniethom. Bejn l-ownership tad-dar u Totorina, hemm ebda nessa x'id-dar hija proprjetà ta' persuna. Ma nafux min Italjana. U min issa li semmu l-kuljom tagħha. Nerġa' niċċekkja il-kontrattu ngħidlek min bħalissa ma nafx li semmu l-kuljom imma Ma nafux hekk għadix ħajjew. Issa antik id-dettalji tagħha x'il-Ministru Refalo għadda kopja tal-kuntratt tal-akwist. Anton Refalo qed jisħaq illi mill-proprjetarja ilu ma jisma' minn għandha snin twal tant illi sansitra ma jafx jekk hux ħajja jew mejta. Iżda l-fatt jibqa' li il-Ministru li issa ilu jiġi elett fil-Parlament sa mill-1987 għadu qed jaħbi dokumenti minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet minkejja li wedna l-kontra. Villa illi kull ma nafu dwara u illi allegatament kien joqgħod fiha Totorina u li għal dawn l-aħħar 8 snin Refalo qed juża mingħajr ma jħallas ċenteżmu għaliha. Naf il-waqt illi l-ġurnalisti tar-Rai qabduh qed idaħħal fiha biċċa opra ta' arti. Fattieħor illi fih innifsu tqajjem ħafna u ħafna aktar mistoqsijiet.